Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Il-ferħ ta' dak li ġara f'ħajjitna. L-Iben Talla sar bniedem u għammar fostna. Jibqa' jidwi f'dawn it-tmien l-ottava li l-liturġija tiċċelebra biex lilna tfakkarna li dak li mis-sema niżel fl-art lil dawk li qegħdin fl-art irid joħodhom is-sema fit-tifkira tal-ewwel martri. Il-protomartri San Stifnu li tiegħu se nisimgħu l-kelma Talla li bija l-kelma Talla se tkellem lilna biex ikollna dak il-ferħ veru li ma teħx id-dinja u laqqas l-affarijiet tad-dinja u laqqas in-nies tad-dinja jagħtih Alla. Insellem lilkom li qegħdin seguna partikolarment mid-djar permezz tal-mezzi soċjali, permezz tal-UTV. Nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom hawnhekk miġbura fis-santwarju, imma l-iktar tiegħek li ma tistax tasal hawnhekk, l-iktar tiegħek li l-għada tal-miliet terġa' ssaqsi fejn sejra ħajti. L-intenzjoni partikolari tal-din qudiesa qed nitolbu għall-familja Portelli, ma l-intenzjonijiet ta' tant nies li jiġu hawnhekk is-santwarju, jiktbulna, jċemplulna u jgħidulna jitolbu għalina. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt mirjieti. ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulejja Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, natuġġieħ. Irrodulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenn għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu u għallajn b'mod tal-aġib ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu. Baġeb aktar ġeddittu wara li waqa' għat-talb tal-ewwel martri San Stifnu għatina li min natura tal-bniedem bil-grazzja Talla ngħaddu għas-sebħ tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusejn, taċ-Ċirinew, tal-Ixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew joħduha ma' Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jifqulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Meta semgħu dan ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jgħażżu sninhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra il-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla.
u huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu l-kol f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stiefnu qabdu jħaġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' ir-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubteħ u għajjad bleħen għoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub, u kif qal hekk miet. Il-kelma tal-Mulej. Fidejk Mulej jien nerħi ruħi, fidejk Mulej jien nerħi ruħi. Kun blata tal-ken għalija, fortizza qawwija lis-salvani, inti blata u fortizza tiegħi fġieħ ismek mexxini u wassalni. Fidejk Mulej jien nerħi ruħi, fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni Mulej Alla tas-sewwa, nifraħ u nitenna għat-tieba tiegħek, int li rajt il-hemm tiegħi. Fidejk Mulej jien nerħi ruħi, eħlisni minit l-edewwa u minit dawk li jaħduha kontrija, uri id-dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek fit-tieba tiegħek eħlisni. Fidejk Mulej jien nerħi ruħi, jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, il-Mulej hu Alla hu idawwalna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom, qarim il-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Apostli: Oqgħodu attenti mill-bnedmin, qatt jerħukom f'idejn il-qrati, qatt jagħtukom swat fis-sinagogi, qatt itellowkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija, biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom tinkwetawx ruħkom, la kif se titkellmu u laqqas se tgħidu. Għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi kolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispiritu ta' missierkom ikun qed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu l-xulxin għal-mewt, missier il-libnu l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għal-mewt. U lilkom kulħadd isir jobotkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Mindu kont żgħir, kont dejjem insaqsi u ngħid: imma kif fil-25 ta' Diċembru nagħmlu il-miliet festa ta' tant ferħ għal min jemmen li l-iben Alla sar bniedem u ġie jammar fostna, imbagħad l-għada, dritt l-għada, jinbidel il-kulur liturġiku li jfakkarna fid-demm. Id-demm imxerret ta' xi ħadd innoċenti, d-darba imħaġġar bil-ġebel. Tal-ewwel martri id-djaknu San Stiefnu. U kont ngħid: imma x'rabt hemm mal-miliet it-twelid ta' Ġesu u fil-liturġija il-martirju tal-ewwel martri tal-Knisja. Fi ftit kliem. Il-bieraħ iċċelebrajna
il-min ħalla s-sema biex jiġi fl-art, jiġi jammar fostna. Rajnieh, smajnieh, messejnieh, kilna miegħu, għexna miegħu, u qed nagħtu xhieda għalih, jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu. Imma mhux biss. Waqt li l-bieraħ iċċelebrajna li Alla mis-sema niżel fuq l-art, l-għada qed niċċelebraw kif xi ħadd bħalna mill-art daħal fis-sema, qed nara smewit miftuħa. San Stifnu. Fil-kitbiet li għandna l-iktar antiki ta' dawk il-martri li qegħdin mitfunin mill-art l-isfel għax kien għad m'hemmx knejjes qegħdin fil-katakombi, hemm skrizzjonijiet, hemm predikazzjonijiet illi jgħidu dawk li mietu fi Kristu, l-iktar dawk li xerdu demmhom għal Kristu, dawk kellhom miliet fis-sema. Dies Natalis. Natale miliet il-ġurnata ta' twelid fis-sema. Dies Natalis. Qegħdin tifhmu issa li l-bniedem magħmul mit-tajn tal-art għax għandu fih in-nifs ta' Alla huwa maħluq biex jasal is-sema. U Ġesu dali ġi jurina. X'inhuma d-nubiet tal-miliet? Xi ħoss il-bniedem l-għada li jkunu spiċċaw l-ikliet, li jibdew jintfew bil-mod id-dwal, illi jiddubbajna l-affarijiet sbieħ, ir-regali, rajna nies oħrajn, għaddejna anke minn xi weġġa. Ħsibna illi nippruvaw noħolqu dinja hawnhekk imma mbagħad x'in jintefa' kollox u jgħaddi kollox, x'inħossu aħna? X'ħossu n-nies? Li min huma d-nubiet tal-miliet? Il-bniedem jista' jħoss illi huwa limitat. U jgħid jien ħsibt li messejt is-sema bidejja, imma qed ninduna kemm l-età, kemm iż-żmien li jsajjar il-bajtar u x'hekk ngħidu, kemm l-affarijiet tad-dinja illum hemm u għadha mhumiex, kemm in-nies tad-dinja illum popolari għadha mitfija. U jien nagħmel dil-mistoqsija. Limitat. Imbagħad il-vojt. Wieħed nidnubiet il-kbar, il-lussu, nivvintaw safra, norganizzaw parti, nagħmlu ikla għal 1, 2, 3, 4, 5, ma nafx. Għax inħoss il-vojt, irrid nimlieħ biex xiri il-konsumerizmu. Werġajt ħadd id-dar u l-gwardarobba dejjem tikber, u żraben dejjem jiżdiedu, u ż-żeba dejjem jiżdied. U nibda nħoss il-vojt, ara t-tieni dnub. Maħna nagħmlu xejn ħażin għax fakkarna l-miliet, tifhmu nix ħażin, imma x'qed jiġrilna. U l-aħħar waħda, l-aħħar weġa, ma ngħidx dnub, ejja ngħidu weġa, li ninsa l-fejn qed ngħix. Meta l-bniedem iħossu maqsum ġo fih bejn dak li jixtieq u dak li hu. Dak li jidher minn barra bħal icing sugar u jibda jinduna l-importanti huwa l-kejk. Dawk it-tlet realtajiet San Stifnu qed jallimhomna. X'jallimna l-Vanġelu tal-lum ta' dan iż-żagħżugħ enerġetiku illi qabdu l-ġebel għalih u ħallewh taħt manzell ġebel. Imma qabel imut l-atti tal-Apostli jagħti l-ġrajja tiegħu. Dar raġel iħoss il-qawwa tal-Alla. U Ġesu twilet niżel biex jien tħoss il-qawwa tal-Alla. Jiġifieri ma nibqgħux ngħixu fil-vojt, qalbi vojta Fader għandi kollox imma qalbi vojta. Għandna affarijiet tajbin jmorru sewwa l-affarijiet fil-familja, anki x-xogħol, anke l-flus, imma qalbi vojta. Biex vojta. San Stifnu qed jara hekk il-qawwa tal-Alla timla l-qalbu. U mbagħad hemm ir-realtà l-oħra, il-limti, il-bniedem ħossu limitat. U issa għandi tant kontijiet il-bank, għandi naqra ta' mikrobu, ħajt se nagħmel b'saħħti. Minn se nerġa' nġib is-saħħa. Kieku nista' u tibda tinduna l-int limitat.
U Stifnu jisejjaħ l-qawwa talla għax jien limitat, jien nista' niddispra, jien nista' noħodha kontrik u dik il-qawwa talla missier aħfrilhom. U dak il-ħin stess, dik il-qawwa talla tibdel bniedem. Min kien? Dak li ġie Malta. Pawlu kien qed iżomm mill-ħwejjeġ li kienu neħħew dawk l-irġiel biex bil-ħeffa jitfgħu il-ġebel. U dik ix-xhieda ta' Stifnu kuraġġjuż maqut Malla bidlitlu ħajtu mix-xewk alla ħareġ warda jisimha Pawlu ta' Tarsu. Murejdlu li kellu jiġi Malta u jagħtina l-Kristu. L-aħħar ħaġa. Xirra s-sema miftuħ qabel jinżel il-ġebel, xirra l-Ispirtu ta' Alla fih. X'ħin l-Ispirtu ta' Alla beda jikkonvert il dawk in-nies ta' madwaru, ibda minn dak li kien l-iktar żelanti biex jippersegwita l-Knisja tiġi ħaġa oħra. L-għaqda ta' dak li għandu ġewwa ma' dak li ħajkun. L-għaqda tal-art ma' s-sema. L-istorja tiegħi u tiegħek anke jekk midneb, anke jekk dajjef, illi issa Alla sar bniedem twieled biex iwellidna ma' Alla kemm sabiħa. Il-bniedem jibżam il-mewt, il-bniedem jitkexkex, il-bniedem ma rridx naħseb, il-bniedem irrid naħrab, il-bniedem irrid nivvinta, il-bniedem jista' jkun ma nismax pritka għax tmissli l-kuxjenza, Alla jkellimni bħalma kellem il-kliem ta' Stifnu messilhom qalbhom. U dak il-ħin qallu fidejk mulej jinnerħi ruħi kemm sabiħa. Ġesu fuq is-salib fidejk mulej jinnerħi ruħi u Stifnu il-martri li qed jitwielet għas-sema. Le, mhux se jispiċċa kollox taħt dak il-ġebel. Il-mewt mhix full stop, il-mewt hija koma. Twilet biex jgħidlek jien ikbar mill-problemi tiegħek, jien irrid inġor miegħek is-salib għax ġa ġarrejtu. Twieled biex ix-xitan ma jibqax jaħkem fuqek, jien ikbar mill-infern qed jgħidilna Ġesu mill-grotta ta' Betlem. Twieled biex nimla l-vojt ta' qalbek għax ħlaqtni għalik u di qalbi ma ssibx paċi jekk ma tistriħx fik. Twieled għax mhux il-pjaċir tad-dinja u d-dwal li jintfew u l-affarijiet li jgħaddu mibnija fuq id-duħan isek qed tażaq fl-ilma. Twieled biex jimla l-qalbna, twieled għaxu niżel mis-sema biex lilna itallana fl-isbaħ post il-ġenna. Ejja Spiritu Qaddis li imlejt il-qalb ta' Stifnu, imla lilna, imla l-qalbna, Spiritu Qaddis, aħna ma nafux nitolbu kif imiss, għallimna nitolbuk. Grazzi mulej għal kull ma għamilt mal-Papa Ljun f'dawn il-ġranet, mal-isqof tagħna Anton, għal kull ma għamilt ma' min wassal il-kelma talla, ma' min pritka. Grazzi mulej għal kull ma għamilt f'dan is-santwarju, kemm ġibit ilna nies il-Madonna li semu l-kelmiet jinnaħfirlek. Grazzi għal kull ma għamilt f'da santwarju ta' Pinu, meta jint tmiss il-qalb permezz ta' Omna Marija. Ħanitolbuk biex dawn il-momenti ta' tama inislu ferħ li jimla l-vojt. Ferħ li jurina li aħna maħnix allat, aħna limitati. Ferħ li jurina li saqajna fl-art imma qalbna fil-ġenna. Nitolbu. Il-Papa għallilhom imqara l-24 sija. Fil-25 ta' Diċembru tkomplux tisparaw fuq xulxejn, tkomplux tibatu drones, tkomplux toħolqu armamenti, iqfu. U din għandha tkun riżoluzzjoni kostituzzjonali ta' kull pajjiż fid-dinja. Nieqfu naħdmu armi qerrieda, armi nukleari, nippjanaw il-ġlied u bejnietna inwaqfu lejra u l-vendetti. Nitolbu. Dan huwa żmien illi hekk niftakru fil-mejtin tagħna. Mhux qegħdin taħt il-kaptelli, ma sarux xejn, le, dawk qegħdin hemm fuq. Biex il-mulejja tihom il-mistriħa għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu, smana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ferħanin waqt it-tifkira ta' twelid ta' ibnek nofrulek mulej dan is-sagrifiċċju tat-tifħir fit-dħul fis-sema tal-ewwel martri San Stifnu għamel li aħna niksbu il-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu l-Alla f'sura li naraw bih ninġibtu ħalli nħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-Anġlu mal-Qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tali dixxipli tiegħu qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Portelli, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp l-Apostli, San Stifnu, San Ġorġ Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'Betlem Ġesu kien ħaj f'maxtura biex jimla dak il-vojt. Hawnhekk fuq dal-artal Ġesu huwa ħaj fl-Ewkaristija biex jimla l-vojt ta' qalbna. Tawliet li aħna nitolbu missierna.
minna b'nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrien, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem mid-nub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi tħarix lejn nubietna ħassli l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li jintrid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Mulej Ġesu, għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien, il-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjin dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Iżdejt kelma waħda.
u li bentalla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U li bentalla sar bniedem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu mulej l-waqt li ċelebrajna bil-ferħ dawn il-misteri qaddisa fil-festa tad-daħla fis-sema tal-ewwel martri San Stifnu. Atina l-grazzja li kollna ħeġġa u imħabba nidħlu fil-ferħ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu t-tlet Ave Marijiet u dawn ngħiduhom biex int tgħin ħalli l-messaġġ tal-Madonna ta' Pinu jasal billi ħadd ieħor permezz tiegħek jibda jgħid dawn it-tlet Ave Marijiet li għandhom qawwa kbira. Ukoll wara l-Quddisa imbagħad dawk minnkom li ġew minn Malta jew li qegħdin hawnhekk u tixtiequ tagħmlu ftit minuti quddiem il-kwadru mirakulus nistedinkom biex flimkien miegħi tidħlu fil-kappella l-antika fejn seħħ il-komunikazzjoni tal-leħen fejn il-Madonna qalet ejja. Aħna wkoll ġejna walek it-talba tagħna hawnhekk toħroġ lilien minn dawn il-ħitan biex tmiss il-qlub, tiftaħ il-qlub tal-qrib u tal-bogħod li ħafna minnhom għandhom imħabba kbira, sinċira lejn il-Madonna biex ma ngħidx il-Madonna ta' Pinu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Insellmula flimkien. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-kumplament tal-festi tajba morru fil-paċi ta' Kristu.